Il-Prim Ministru qed iħossu skomdu biex jitkellem dwar l-involviment ta' Edgar Galjakurmi fil-każ ta' Harry Vassallo. Kien il-ġurnalist Xavier Balzan li żvela kif il-kap ta' segretarjat tal-Prim Ministru kien ipprova jgħaddilu informazzjoni sensittiva fuq mandat ta' arrest li kien ser joħroġ kontra Harry Vassallo lejliet l-aħħar elezzjoni ġenerali. Edgar Galjakurmi kien allegatament informat bl-arrest qabel ma kien jaf bih il-Kummissarju tal-Pulizija. Minkejja li l-każ jinvolvi l-kap ta' segretarjat tiegħu, Lorenz Gonzi għażel li ma jikkummenta. Ħanajdlek dak hemm każ il-qorti u se jkun hemm proċeduri dwar libel u naħseb aħjar ma nikkummentax ħalli inħalli l-qorti fil-libertà tiddeċidi. Illum tħabbar li Edgar Galjakurmi fetaħ 3 kawżi ta' libel lid-direttur maniġerjali tal-Media Today Xavier Balzan, lil Matthew Vella editur tal-Malta Today kif ukoll lil One News. Dakinhar tal-każ il-ġurnalisti tal-Istazzjon Nazzjonalista Net TV l-istess bħal Edgar Galjakurmi ukoll kienu informati bil-każ qabel il-Kummissarju tal-Pulizija. Minti tħossok komdu li l-ġurnalisti tan-net u hemm kawża l-qorti u naħseb inkunu qed nagħmlu dak li hu korrett jekk inħallu lill-qorti tasal għad-deċiżjoni tagħha. Fil-5 ta' Marzu tal-2008 ġurnalista tal-Partit Nazzjonalista kien staqsal il Harry Vassallo reazzjoni dwar kif il-qorti konvertit il-multi li kellu vet mhux imħallas f'2 ħabs. Dwar dan il-każ iżda Harry Vassallo ma kien jaf b'xejn u sar jaf biss 4 sigħat wara meta rċieva 2 mandati ta' arrest fl-uffiċċju tal-Alternattiva Demokratika.